bħala GRT u idna li applikajna lill-Ministru Jason Azzopardi, ovvjament mindu ġi Ministru anka ta' self-employed, biex dawk il-festi li jaqgħu jew matul il-ġimgħa jew il-ħadd ikollhom id-dritt li l-ħwienet iż-żgħar ikunu jistgħu jiftħu. Is-sempli raġuni kienet li inti jekk inti tiftaħ ġadaw waħda minn daw il-festi, kont trid tħallas 700 euro u tista' tiftaħ. U aħna l-argument tagħna hi li l-għonet ħanut żgħir ma jaffordjax li ju ma jiftaħx jumejn f'ġimgħa. Għax għandek il-ħadd imbagħad tiġi ġurnata oħra, allura għandu l-fakultà li jista' jiftaħ. U ma jħallas dawk is-700 stabbiliment kbir. Iħallas 700 euro, ovvjament huwa spiża wkoll. Imma ma jħossomx daqs kemm iħossuhom iż-żgħar. Iż-żgħar kważi kważi ngħidlek aqasibihom. Ġifieri ma kienx ġusta magħhom li huma rridu ħallsu 700. Fuq li huma ħaddiema ma tbiddel xejn milli kien hemm qabel. Inti jekk għandek salesman jew sales girl għandek minn għandek miegħek, jekk inti tiftaħ festa, orrajt ma ħallas is-700 tal-gvern. Imma l-impjegat inti trid onora dawk il-regolamenti li hemm fil-liġi fejn tistipula fejn festa u ħdud.